Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Non-issue. Dawn kienu il-kemtejn li uża l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fil-Mosta ġie mistoqsi mill-editur tal-Malta Daily Kien Kutajar dwar il-fatt li l-partit li jmexxiju qiegħed jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista għadu ma ppubblikax il-kontijiet awditjarji u rapporti dwar id-donazzjonijiet li rċieva fl-2021 u fl-2022. Fir-rigward tal-accounts tal-partit. Diġà tkellimna b'mod ċar. L-ħaġa din hija non-issue. Tajjeb? Dan in-nuqqas ġie ppubblikat ukoll mill-ġurnal The Times fil-ħaġa tagħha tas-Sibt li nnotat kif għalkemm Grech kien sostna li l-partit qed jaħdem biex jippubblika dawn l-obbligi, dan baqa' ma sarx. Quddiem il-partit għalli tiegħu il-kap nazzjonalista li f'kull ċans li jkollu jippriedka fuq il-korrettezza politika għal il-partit se jibqa' jimxi mal-obbligi tiegħu minkejja li fl-istess waqt qed jikser il-liġi b'mod sfaċċat. Madankollu hawn deret l-iskumdita ta' Grech hekk kif meta ġie biex jwieġeb din il-mistoqsija li saritlu infexxa attakka lil kap eżekuttiv tal-Partit Laburista u d-deputat Randolph De Battista li f'post fuq Facebook is-Sibt innota kif il-partiti politiċi ta' pajjiżna huma obbligati li jippreżentaw il-kontijiet awditjarji tagħhom lill-Kummissjoni Elettorali. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi tobbliga l-partiti biex idaħlu kull sena rapport finanzjarju awditjat u rapport tad-donazzjonijiet. Issa l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista kien qibes ħafna fil-konfront tiegħek fuq Facebook dwar dan is-suġġett. Ir-rapporti finanzjarji u tad-donazzjonijiet tal-2021 u l-2022 ġew preżentati. Randolph De Battista li ilu fil-Parlament ma nafx kemm għadu qatt ma kellu ebda funzjoni fil-Parlament. Randolph De Battista huwa l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista u tefa' status fuq Facebook fl-aħħar sigħat li kien jibes fil-konfront tiegħek. Jiena mhux biex nitkellem dwar Randolph De Battista iżda jekk ġewx preżentati dawn ir-rapporti. Intant, bħalma jiġri f'kull attività politika tal-Partit Nazzjonalista, il-kap irrikorra għall-isteriżmu u negattività. Fil-fatt, spikkat diskors diviżiv u ankrat fil-politika tal-aħna kontra huma. Ejjew l-aħwa niġġieldu! Grech għamilha fatta wkoll il-Partit Nazzjonalista se jkun fil-gvern. Meta nkunu fil-gvern, Minkejja din iċ-ċertezza kollha, il-kap nazzjonalista għamel talba fejn appella lil partitarji Laburisti biex jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. jekk inti tħobb lill-Partit Laburista, ivvota lill-Partit Nazzjonalista.